Clayton kellu jġor ir-responsabilta ferm qabel ma ħarġet l-istorja tagħkom u fil-fema tiegħek kellu jirriżenja minn jeddu jew kellha jitkeċċa. Clint Camilleri? L-istess ħaġa u dawk. Clearly kienu nkaħuzu, ngħidu hekk. Ġej għalik Clint Camilleri. U issa għenet kan fuq Clint Camilleri, sejn Clint Camilleri naħseb għatma għet mirċiet ministru li għatma kellimt. Imma l-fat li għalija għanna xaħat li huwa nassab, le mux kaċċatur, nassab. Jieħu ħsieb il-leġizlazzjoni. Tiċċekkja li waħda Ġiljan. Il-leġizlazzjoni fuq il-kaċċa u hekk, I mean, come on. Jina niftakar, meta kont korrespondent, nikteb korrespondent għal-Deutsche Press, meta kont semmejtilhom in passing dib dawn faqwit qalu nibatunna storja x'din id-design herdu. Ġifieri li qed nirraġunaw b'dan il-mod, ġifieri nibdew minn hawnhekk. Sa naħseb li għandu forsi fortes oħrajn u hekk imma come on. Issa għandna limitazzjonijiet fil-kabinet, naħseb hemm limitazzjonijiet kif dejjem kellna fil-kabinet. Limitazzjoni ta' talent tgħid? Iva. U taħseb li għalhekk ma jridx forsi jwarrab il-nies bħal Clint Camilleri li by the way huwa nassab kellek raġun. Jista' jkun u ġifieri ifhem, jien nitkellem ma' ħafna nies mill-gvern bħalma nitkellem ma' ħafna nies mill-oppożizzjoni. Għalli hemm problemi ta' talentu. Gravaw matul l-istin taħseb? Inti lek 120 sena daw tinteraġixxi magħhom dan nies. Naħseb iggravaw għax illum ftit nies iridu jitlu fil-politika, u tihom tort. Ġifieri jiena wieħed minn dak li naħseb li il-politiċi għandna bżonn ħalsuhom ħafna iżjed biex vera nġibu nattrattaw daqsxejn iżjed talent lejn dan il-professjoni. Għax ħanispiċċaw bla politiċi. Huma stess jiena ċertu ministri jgħidu li timmu noqgħod hemmhekk. Kull fejn ħadd jaqlali. Again, back to critical thinking, għax ma nafux nikritikaw b'mod deċenti. Il-ħin kollu. Ġifieri naħseb hemm il-kwistjoni tal-flus, hemm il-kwistjoni tal-medja soċjali fejn kulħadd illum għandu vuċi, hija tajba li kulħadd għandu vuċi, naħseb li nikkundanna di, imma l-lum spiċċajna f'estrem ieħor fejn kulħadd iwerżaq u jgħajjat u b'mod dispreġġattiv u trolls illum kapaċi jkissruk John. Mela tlaqna.